L-irkupru turistiku jfisser ukoll irkupru għal pajjiż kollu. U minħabba li kien fost l-ar setturi mill-quta fil-pandemija, il-Gvern assigura skemi u għajnuniet kostanti lil negozji fil-qasam. B'dan is-sentiment, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolota elenku ta' diversi miżuri imħabbra fil-budget tas-sena d-dieħla marbuta mat-turiżmu u l-protezzjoni tal-konsumatur. L-iskemi tal-Gvern biex jagħtu wens lil kull min jaħdem fis-settur issa qed jirriflettu fl-ammont ta' turisti li reġgħu bdew jażlu l-Gżejjer Maltin għal btala tagħhom. Fil-fatt il-Ministru Bartolo spjega wkoll li għall-ewwel darba mill-1999 din is-sena Settembru kien aħjar minn Awwissu fejn jitlu l-waslit tat-turisti f'Malta. Semma wkoll avvenimenti illi saru fl-aħħar ġimgħat li taw toma ta' normalità li tant ilna ma nesperjenzaw, bħal kunċerti ta' Malta Rocks u anki ir-ritorn tal-Air Show Malti. Il-Ministru qal ukoll li dan il-budget se jara xogħol infrastrutturali illi jibni fuq 12 miljun euro investiment illi diġà sar minn dan l-aspett. Hekk kif fil-jiem li ġejjin ser ikun qed jibda x-xogħol fiż-żona tal-Is b'investiment li jlaħħaq il-150,000 euro. Dan ifisser li din iż-żona ser terġa' mill-ġdid tingħata n-nifs, id-dera u anke l-importanza illi xirqilha. Żona illi kapaċi tkun mutur ekonomiku ieħor għal parti oħra mill-Belt Valletta. Is-Segretarju Parlamentari għal Protezzjoni tal-Konsumatur u l-Intafa Pubblika Dejo De Battista qal li dan il-budget se jara proċess ta' modernizzar ta' standard nazzjonali dwar tiswijiet tal-vetturi. Semma wkoll proġetti kruċjali illi se jitmexxew mill-awtorità dwar il-mediċini. Studju ta' fattibilità biex jitwaqqaf Laboratorju Nazzjonali ta' Analiżi, hekk imsejjaħ OMCL. Dan jikkontrolla il-kwalità tal-mediċini tal-laboratorju huwa jkun uniku f'Malta. Dan jista' jiġi estis ukoll dan il-laboratorju biex jiddetermina pereżempju l-pestiċidi fil-kannabis li tintuża għal skop mediku. Dwar l-Intafa Pubblika qal li din is-sena diġà saru sforzi biex il-pajjiż ikun aktar nadif, fosthom kontenituri tal-iskart li jaħdmu bl-enerġija solari. Spjega kif tul is-sena d-dieħla hemm il-ħsieb li tiżdied il-frekwenza tal-ġbir tal-iskart f'aktar kunsilli lokali.